Il-lokalità tal-Baħrija, speċjalment l-akwati tal-Wied tal-Marġa u tas-Sirena, ġarbu diversi ħsarat minħabba l-maltemp. Il-Baħrija m'għandix sistema ta' drenaġġ bil-kanen, iżda drenaġġ ta' dan ir-raħal imur f'żewġ fosos. Dan ifisser li meta jkun hemm maltempata daqshekk qalila kif għamlet il-ġimgħa li għaddiet, partijiet mill-Baħrija, speċjalment fl-inħawi msemmija, jispiċċaw invażati bid-drenaġġ minħabba li l-fosos ifuru. Il-parti ta' fuq tal-Baħrija qed tikber, beda qed ngħid naħa tal-Knisja, once qed tikber il-Baħrija allura il-volum tal-ilma qed jinżel b'saħħa kbira iktar hawn għax qabel kien jitkisser l-ilma. B'hekk qed tkaxkar ħamrija il-ħitan tas-sejjieħ buħud mill-bdiewa lanqas biss kellhom aċċess għall-għelieqi tagħhom. Ewwel qala kollu ma stajniex inkomplu natfu għax il-krejn li qed hawnhekk kellna nagħtu l-konkursu ma stajniex. Ħod li fuq 20 jarda ħamrija, qalb lil-ħiton, issa b'xi nipprovajt inġib il-ħamrija ma stajt insib imkien. U fejn stajt insib il-ħamrija, mitli 100 euros il-vjeġġ. Mela minn naqra li għandi nista' fuq 100 euros kull vjeġġ ħamrija. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Sindku Sandro Kraus spjega li l-Kunsill Lokali sa minn qabel is-sajf talab lill-Gvern biex jibda t-tindif f'dan il-wied u b'hekk tiġi evitata din il-ħsara. Min-naħa tiegħu il-Kunsill Lokali għamel it-toroq ta' dan il-wied iżda l-maltemp kisser kollox. Kien biss meta ingħata avviż għall-konferenza tal-aħbarijiet li ħaddiema tal-Gvern intbagħtu biex jimlew biżrar ħofor li kien fihom daqs nofs metru bilan li jiġi evitat il-periklu. Naturalment aħna dinaw biex nagħtu proposta lill-awtoritajiet konċernati biex isir studju dwar l-importanza tal-ħażna tal-ilma, però fl-aħħar mill-aħħar naraw li din l-ilma wkoll tiġi użata mill-bdiewa tagħna u mhux kif qed jiġri bħalissa li l-ilma li qed jgħaddi minnha qed joħloq ħafna ħsarat